L-investiment huwa akkumulazzjoni ta' kapital li jwassal għal tkabbir ekonomiku. Ċentrali għal dan il-għan ta' tkabbir ekonomiku huwa l-Bank Malti tal-Iżvilupp. Dan il-bank immexxi mill-Gvern li twaqqaf fl-2017 huwa antisa biex jgħin l-investituri biex f'pajjiżna jwettqu proġetti ta' skala kbira, tant li l-finanzjament tagħhom ikun ferm ikbar milli l-banek kummerċjali jkunu jistgħu jselfu għalih. Dan il-bank jagħmel tajjeb ukoll għal proġetti iżgħar li minkejja li jkollhom potenzjal għall-ekonomija, banek kummerċjali ma jarawx lok li jselfu l-flus għalih. Dan ġie spjegat mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna waqt seminar dwar il-banek ta' investiment u żvilupp li sar it-tnejn filgħodu fil-Bank Ċentrali ta' Malta. Jieħu jew proġetti kbar il-banek normali, kommerċjali ma jeħdux għax huma kbar iżejjed għalihom. Jew inkella kultant proġetti żgħar bħal self lill-SMEs, ġifieri dawn negozjanti żgħar, illi għalkemm huma żgħar għall-banek kommerċjali huma riskjużi għaliex jistgħu jfallu. Bl-Ingliż ngħidulu market failure, fejn is-suq waħdu mhux se jkreah u għalhekk jidħol bank ta' żvilupp li waqqaf mill-Gvern biex jimla l-vojt li jħallu banek oħrajn. Il-Ministru saħaq li l-investiment m'għandux jitnaqqas, prinċipju li ġie xprunat fil-Bank tal-Iżvilupp. Investiment fl-ekonomija l-iktar ħaġa li nieħdu bis-serjetà għax twassal għat tkabbir ekonomiku u minnu kontra tkabbir ekonomiku u l-ħolqien ta' impjiegi. U għalhekk sew jekk hux bank ta' żvilupp jew inkella dwar concessions u investiment bejn il-Gvern u l-privat huma suġġetti li ttieħdu bis-serjetà ħafna. Il-Professur Scicluna qal ukoll li l-Gvern qed iħares lejn proġetti bi sħubija mal-privat u t-titjib li jista' jsir f'dan ir-rigward permezz ta' riforma sabiex tiġi ċentralizzata l-għarfien tal-intrapriża. Concessions tal-Gvern dak li għandulhom PPPs, Public-Private Partnerships, il-Gvern ukoll hemmhekk qiegħed jaħseb li jkun hemm riformi billi waqaf xi aġenzija li tkun tista' timmonitorja din l-attività anke meta jgħaddu 10 snin u 20 sena jibqa' jimmonitorja. Il-Bank Malti għall-Iżvilupp huwa xhieda ta' gvern li jrid jinċentiva u jgħin l-intrapriża lokali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.